Is-somma illi oġobkom tatuna il-lejla hija ta' 500,000. Ħanerġa' ngħidha x'qasqad nafu ngħidu eżatt, għax tat kemm hi qasqed iddurli 582,499 euro. Grazzi ħafna. Din hija s-somma mħabbra mill-mexxej Laburista Joseph Muscat fi tmiem il-maratona ġbir ta' fondi. Fondi li se jmorru għall-aħħar 4 ġimgħat tal-kampanja elettorali għad-9 ta' Marzu li ġej. Kienu eluf ta' Maltin u Għawċin li wieġbu għas-sejħa tal-Partit Laburista u marru fiċ-Ċentru Nazzjonali l-Ħamrun jagħtu l-appoġġ tagħhom. L-għada tal-maratona sentiment ta' sodisfazzjon fost l-uffiċjali tal-Partit Laburista fil-bidu ta' din is-sitt ġimgħa ta' kampanja elettorali. Hija l-bieraħ inġabret somma rekord biex insejħilek. Naħseb qatt fl-istorja tal-partit ma inġabret somma kbira daqshekk. Id-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Tony Abela jisħaq illi l-Partit Laburista qed iħares il-qudiem b'mod pożittiv. Is-somma nġabret minn għand kulħadd, kull min hu onestu tal-affarijiet tiegħu jagħti donazzjoni lill-Partit Laburista. Bija aħna nistgħu ngħidu li nistgħu nħarsu l-qudiem lejn il-futur b'mod pożittiv u kostruttiv. Tony Abela irringrazzja lil kull min ta' semu sabiex inġabret din is-somma. Però l-aktar li huwa importanti wara dina is-somma mhux wisq l-ammont ta' flus imma l-ammont ta' nies li kontribwixxew għaliha. Jgħid li s-somma tagħti kuraġġ lil kull min huwa involut jagħti l-aħħar spinta f'din il-kampanja elettorali kemm xejn twila u li issa fadlilha 26 jum. Jiena fil-fema tiegħi jidher ċar illi il-Partit Laburista u dan il-moviment li tikbar madwaru hija riflessjoni ta' somma miġbura. Aħna din ħanużawha bil-għaqal, għandna bżonna, għenet ħafna l-aħħar ftit qabel elezzjoni. Preżenti tul il-ħin tal-maratona kien hemm it-tmexxija tal-Partit Laburista, l-Amministrazzjoni Ċentrali tal-Partit, kif ukoll il-kandidati li se jikkontestaw l-elezzjoni ġenerali u dawk tal-Kunsilli Lokali f'isem il-Partit Laburista.